L-omelija. L-omelija hija parti importanti tal-liturġija tal-kelma. Bħalma Ġesu kien ifisser il-parabboli lid-dixxipli tiegħu u bħalma kien jgħinhom biex jifhmu fil-fond il-predikazzjoni tiegħu, hekk ukoll is-saċerdot jgħin lil-ġemgħa biex tifhem it-tifsira tal-kelma ta' Alla. Is-saċerdot jispjega l-kelma ta' Alla għall-bniedem tal-lum biex aħna nippruvaw ngħixu il-messaġġ tal-Evanġelju fis-sitwazzjonijiet diversi tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Wara l-omelija, il-Knisja tistedinna għal mument ta' silenzju. Is-silenzju f'dan il-waqt mhuwiex ħin vojt, ħin ta' distrazzjoni jew pawsa fiċ-ċelebrazzjoni u ħin ta' riflessjoni.